70 aġenzija tal-proprjetà jew kif huma magħrufa bħala real estate agents ingħaqdu f'sezzjoni ġdida fih dan l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Iżviluppaturi, l-MDA. Dan wara li l-maġġoranza assoluta tagħhom ħarġu mill-Federation of Estate Agents. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet li għalija attenda is-segretarju parlamentari responsabbli mis-suq tal-proprjetà Chris Saġus. Huwa qal li sal-aħħar tas-sena se tgħaddi liġi mill-Parlament li se tibda tirregola l-aġenti tal-proprjetà. Dan ġie propost f'white paper sentejn ilu li fost oħrajn tipprovdi għal multi qawwija għal min jopera fis-settur bla liċenzja. Dan fid-dawl tal-fatt li l-qorti tinsab mimlija kkawżi minħabba beħ u xiri ta' proprjetà li ma saritx kif suppost. Fil-fatt il-ġimgħa l-oħra iltqajna mal-estate agents sabiex naraw kif nistgħu nkomplu din il-white paper. Għamilna timeframes ukoll u ddeċidejna li fl-ewwel kwart ta' din is-sena nerġgħu niltaqgħu b'kummenti ġodda dwar din il-white paper possibilment sabiex din is-sena din il-white paper tkun tista' ssir liġi. Il-President tal-MDA Sandro Ketkuti qal kif il-programm ta' ċittadinanza b'investiment sabiex is-suq tal-proprjetà f'pajjiżna kiber ħafna għal dak li hu llum. Huwa qal li l-assoċjazzjoni flimkien mal-aġenti tal-proprjetà se jresqu għadd ta' proposti lill-Gvern biex itejbu l-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Pożittiv gawdejna minnu, ġi l-investiment ta' veru, però naħseb li il-mod kif apprezzat il-proprjetà wasal iż-żmien biex jiġi revedut. Aħna fost il-kummenti tagħna, fost is-submissions tagħna se nkunu qegħdin nipproponu lill-Gvern biex jolli il-minimum thresholds ħalli ma naqrux mill-affordable housing illi għandna bżonn għal nies tal-lokal. Is-sur Douglas Salt li jmexxi waħda mill-kumpaniji ewlenin fis-suq tal-proprjetà f'Malta qal kif pajjiżna qed jinbet suq ġdid tal-proprjetà lussuża. Xilej 5-star li qed ngħidu essenzjalment huma li hemm ċerti developments li ħajsiru speċjalment fin-naħa ta' San Ġiljan u fin-nord ta' Malta li huma gerjati lejn il-high-end. Issa biex tattira daw in-nies hemm bżonn ta' ħafna xogħol ta' marketing min-naħa tal-aġenziji biex tipprova tattira dan nies li forsi ma jħarsux lejn Malta bħala natural port of call. Uħud mill-aġenti preżenti qalu kif il-ħsara li qed issir minn ċertu bnadi barra minn xtutna ma tawgurax tajjeb għas-suq. Dan għax iridu jikkonvinċu persuni jixtru proprjetà li tiswa l-eluf f'pajjiż fejn il-perċessjoni li tingħata hi waħda ħażina meta dan ma jkun veru xejn.